L-ex-deputat nazjonalista l-avukat Franco De Bono konferma fuq il-profil tiegħu fuq Facebook li Lorenz Gonzi għadu jieġbet l-ispak fil partit Nazzjonalista l irfazzjoni ta' Gonzi, il-Blue Heroes u oħrajn għadhom jiddettaw -da dak li jiġri fil-Partit Nazzjonalista u fat Maruf. Fil-fat minn joħoda mal l-establishment ftit iġi żewġ, Iżda issa anke Franco Debono Bono għet is-sem ta' Gonzi is-swet fuq l-abjad. F-messagġ b ċari diretti lejn Gonzi u dak li jista' jkun jiġri minn wara l-kwinti Debono kiteb tajjeb li jennis ikunu jafu li għadek tiġbet l-ispank u tkisser il partit ħafna jasbu li dak passat għax ma jafux li għadu jgerrem u jxewwex minn wara l-kwinti. Aħna ta' twemmin nazjonalista, pero aħna kontra l mibeda Debonu s istna li l-poplu l-Gonzi ma jaxferru l-qat, għaxu, missier il-mibeda politika, bħal ma t kien missier il-mibeda religjuza, breferenza għallek s-arċus uffmik il-Gonzi. Għon Franco Debonu għalli Gonzi qed jistahba għara d falsa falsa għara erba għomja li għadhom jappoġaw biex u kompli għamil il-ħsara minn għara l-kwinti. Gonzi, għotħu pjaċir bil-mibeda fl-istonku, il-poplu li ma jaxferru jien għax twajjeb ili li ħfirt lek, pero daqsek se tkompli mel-ħsara l lil pajjiż. Issa il-maskri kompla Dr. De Bono li ġurnata qabel u kol għal kif l-eks Prim Ministru jibdel isem il-Partit Nazzjonalista minn PN għal PM li jitfisser partit tal-mibeda.